Paul Apa Bologna, wieħed mill-azzjonisti fil-konsorzju Electrogas, ħalef li ma kienx jaf li l-kumpanija Gazan ridet toħroġ mill-konsorzju. U għal dan fil-qorti waqt li kien qed jixhed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia, e kif fl-aħħar ġimgħat komplet tikber il-kontroversja marbuta ma' dan il-proġett. Minflok Apa Bologna qal li sar jaf bl-irtirar ta' Gazan mill-medja. Kompla li lanqas ma kien jaf li Jorgen Fenech kellu l-intenzjoni li jidħol għal proġett simili fil-Bangladesh. Fix-xhieda tiegħu Paul Apa Bologna wieġeb li ma kienx jaf għal ħafna mill-mistoqsijiet li sarulu, ħaġa li ġabet reazzjonijiet anke sarkastiċi mill-bord tal-inkjesta. Qal ukoll li Jorgen Fenech ftit li xejn kien jafu kif ukoll li lanqas ma kien konxju bl-involviment ta' Joseph Muscat, Keith Schembri jew Konrad Mizzi. U dwar Mizzi saħansitra qal li qatt ma ltaqa' miegħu. L-avukat Jason Azzopardi li flimkien ma l-avukat Teris Komodini Kakija qed jidher għal-familja Caruana Galizia fakkar li xut biex joqgħod ferm attent jgħid billi fil-jiem li ġejjin mistennija toħroġ informazzjoni mill-mobile ta' Jorgen Fenech. Apa Bologna qal li l-proposta tal-Power Station kienet oriġinarjament ingħatat lill-Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lawrence Gonzi kif ukoll il-qatt ta' Ministri ta' dak iż-żmien. Madankollu kompla għal xi raġuni dak iż-żmien il-proposta weħlet x'imkien u baqgħet ma saritx. Minnaħa l-oħra u ma kienx kapaċi jwieġeb jekk Jorgen Fenech kienx il-pont politiku mal-Partit Laburista ta' Muscat, kif ukoll jekk jafx li Fenech kellu l-kuntatti meħtieġa biex jintrebaħ il-proġett. Apa Bologna li nħatar direttur tal-Electrogas f'Novembru li għadda qal li Fenech ma kienx attenda l-laqa li matula ġew informati bir-riżenja. Minflok id-diretturi kienu informati minn Ray Fenech biex xut jgħid li Jorgen Fenech ma kienx iweġiblu t-telefonati. Il-bord tal-inkjesta ma tantx jidher li kien kuntent bit-tweġibiet ta' Apa Bologna tant li staqsih kif seta' jibqa' ċass quddiem sitwazzjonijiet bħal dawn. Fl-istess waqt kif spiċċat is-seduta u kien informat li se jkun qed jintalab jerġa' jixhed f'din l-inkjesta billi qal li jrid jivverifika ċerti affarijiet li ma kienx ċert minnhom.